Jumejn wara li l-Partit Laburista ħabbar li fl-ewwel ħadd tal-kampanja elettorali se jkun qed jorganizza mass meeting f'Għawdex, isir magħruf li l-Partit Nazzjonalista kien kostrett jibdel il-pjani tiegħu. Dan l-istazzjon jinsab infurmat li minkejja li l-pjani oriġinali tiegħu kienu differenti, fid-dawn tad-deċiżjoni li ħal Partit Laburista fid-dar ċentrali ta' malajr kien deċiż li matul in-nofsinhar ta' filgħodu fl-ewwel ħadd tal-kampanja elettorali il-Partit Nazzjonalista jorganizza laqgħa taħt it-tinda f'Għawdex ukoll. Deċiżjoni li kienet qed titqies li kienet ibbażata biss fuq il-konvenjenza u mhux fuq il-konvenzjoni. Intant, is-sibt wara nofsinhar waqt riċeviment tal-attivisti nazzjonalisti fil-bini tad-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jiddeskriva l-elezzjoni ġenerali li ġejja bħala battalja li trid tintrebaħ mill-Partit Nazzjonalista. U rridu nagħmlu l-kuraġġ biex il-battalji li ġejjin nidħlu għalihom u nirbuhom. Lill-attivisti li nġabru qudiemu Lorenz Gonzi awguralhom kull suċċess għas-sena ġdida filwaqt li talabhom biex jagħtu l-enerġija u l-entużjażmu kollu tagħhom fil-kampanja elettorali. Qal li fil-jiem li għaddew l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista iltaqa' biex jiddiskuti l-manifest elettorali tal-partit li ma' manifest fi kliem Gonzi għandu jservi ta' qafas għal prinċipji li fuqu se jkun qed jinbena l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Madankollu il-Prim Ministru fl-ebda ħin ma tkellem dwar xi proposti konkreti li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed iħabbar fil-jiem li ġejjin kif tibda l-kampanja elettorali. Qal biss li fix-xhur li ġejjin il-poplu se jkollu għażla ċara qudiemu. U l-Partit Nazzjonalista huwa fid-dover għal Lorenz Gonzi li jgħid kif se jkompli jikseb dawk li sejjaħ bħala aktar suċċessi għal pajjiżna, b'mod partikolari fil-ħolqien tax-xogħol u fil-qasam tas-saħħa. Madankollu l-Prim Ministru ma semma xejn lanqas dwar is-7,000 impjieg li huwa stess kien wiegħed qabel l-aħħar elezzjoni illi kienu ser jinħolqu mill-proġett ta' Smart City. Fl-istess ħin ma qal xejn lanqas dwar l-eluf ta' pazjenti li għadhom jistennew fuq il-waiting list biex issirilhom operazzjoni minkejja li Lorenz Gonzi innifsu fis-sena 2008 kien wiegħed li l-waiting list kienu se jispiċċaw darba l dejjem.